Fl-aħħar 30 sena naqas b'70% l-ammont ta' pixxi spat fil-Baħar Mediterran u dan qed iwassal għal pressjoni minn organizzazzjonijiet tal-ambjent biex tittieħed azzjoni drastika. Saħansitra, is-suġġett qed ikun diskuss fuq livell ta' Kunsill tal-Ministri tal-Unjoni Ewropea. Fi kliem l-Organizzazzjoni Oċeana, is-soluzzjoni hi li jingħalaq kompletament l-istaġun tas-sajd tal-pixxi spat fir-Reġjun Mediterran u din l-organizzazzjoni qalet li se tkun qed tassigura li l-Unjoni Ewropea terfa' ir-responsabilità tagħha u timplementa l-miżuri neċessarji biex tilħaq il-miri sostenibbli internazzjonali tan-Nazzjonijiet Magħquda. Iżda l-Gvern Malti reaġixxa u qal li ma jaqbilx mal-għeluq tal-istaġun tal-pixxi spat. Anke jekk fl-istess ħin ippropona ċerti bidliet bilan li jaħdmu favur il-konservazzjoni tal-ispeċi. Fosthom intqal li l-Gvern Malti lest li jestendi l-istaġun magħluq attwali minn 3 xhur għal 6 xhur. Intqal ukoll li huwa kontra l-idea ta' kwota. Fi stqarrija Segretarjat Parlamentari għall-Bidja u Sajd stqar li mhux aċċettabbli li l-pajjiżi li ma jimplementawx dan ir-regolament imma komplew jistadu b'dan l-irkabtu jiġu premjati bi kwota kbira għad-dannu ta' pajjiżi żgħar bħal Malta li jimxew skont ir-regolamenti. Id-dajjes Maltin liċenzjati li jistadu għal pixxi spat huma kollha inqas minn 24 metru u l-qabda ta' dawn is-sajjieda billi hija biss b'sunnara hija insinifikanti meta mqabbla ma' dik ta' pajjiżi oħra fil-Mediterran. Intqal li l-flotta Maltija ma tistax tintefa' fl-istess offa ma' dik industrijali u saħansitra tbagħti għal sajd illegali li sar fil-passat minn flottot oħra.